għandna żvilupp qed nitkellmu dwar żvilupp illi jiswa 10 miljun euro, ħajinbih bil-prezz ta' 10 miljun euro, minn dawn l-10 miljun euro il-gvern irċiva biss, jew għad irid jirċievi biss is-somma ta' 35 euro. Dawn huma affarijiet li tismagħhom u tibqa' ma temminhomx, imma huma l-affarijiet reali li ħarġu b'xieda bil-ġurament quddiem il-Public Accounts Committee u huma riżultanzi li jinkwitawk serjament partikolarment meta inti kellek il-Ministru responsabbli ta' dak iż-żmien, il-Ministru Jason Azzopardi. Il-fatt li l-appartamenti fuq l-art tad-dil skandalus fi Spinola San Ġiljan qegħdin fis-suq għal 10 miljun euro hija konferm oħra ta' kemm il-poplu Malti marħażin bil-ftehim tal-eks Ministru Jason Azzopardi. Dan ħareġ it-tlieta fl-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li qed jiskrutinizza wieħed mill-5 rapporti tal-Awditur Ġenerali fil-konfront ta' Jason Azzopardi li jgħid li hemm nuqqas ta' governanza serja u nuqqas ta' trasparenza. Ix-xut ta' tlieta is-Sid Vince Farrugia qal li ma jiftakarx jekk l-avukati tiegħu kienu x'tkellmu u ltaqgħu mal-eks Ministru Jason Azzopardi dwar dan id-deal. Ix-xut innifsu qal li kif kienu jsiru l-affarijiet dak iż-żmien kienu jagħtu lok għal korruzzjoni. Dan hu deal li fl-aħħar ġimgħat gideb dwaru l-istess Jason Azzopardi għax meta kien żvelat li kien qed jagħmel pressjoni dwaru mar fil-Parlament u qal li kien aġixxa fuq parir tas-Segretarju Permanenti. Iżda l-istess Segretarju Permanenti gidbu f'xhieda ġuramentata. Xieda li ġimgħa wara l-oħra tkompli tikkonferma l-ħsibijiet tal-Awditur Ġenerali minn diversi angoli. U wieħed jibqa' skantat kif il-kap tal-Oppożizzjoni jibqa' silenzjuż kien hu li ta' indikazzjoni propju aktar minn ġimgħa u nofsilu li se jiltaqa' mal-eks Ministru Nazzjonalista, però ma smajna xejn propju l-veduti tiegħu x'jaħseb fuq Jason Azzopardi u l-mod kif mexa fuq dan il-każ u oħrajn. Sissa li smajna kien biss lill-eks Ministru Nazzjonalista jgħidilna li Dalija huwa kuntent ħafna bil